Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ibbotja mhux ftit kontra d-deċiżjoni ta' Roberta Metsola li ma titħolx għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan ftit minuti wara li hija ħabbret id-deċiżjoni tagħha waqt li kienet jiġi intervistat fuq il-programm ta' Andrew Azzopardi. Il-botti ta' Grech kollha kienu jduru mal-istess tema, ir-responsabbilta lejn il-Partit Nazzjonalista u l-pajjiż. Tema li matul il-ġurnata tas-Sibt kienet fuq fom kulħadd għal fatt li d-deċiżjoni ta' Metsola turi kemm il-President tal-Parlament Ewropew skartat din ir-responsabbilta. Bernard Grech kien wieħed minn dawk li mbotta din ir-retorika e kif l-intervista tiegħu huwa għalhekk. U kull min għandu b'xi mod jew ieħor don, ħila, talent, kapaċità, idea, suġġeriment, għandu obbligu lej pajjiżu illi jersa il-qoddim u jerfa ir-responsabilità għal ġid ta' pajjiżna. Dan mhux kollox e kif Grech saħansitra ħoloq kuntrast ma' dak li jagħmel u meta kien imislilu li jitpoġġa fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Il-kontestajt tal-kap li kienet dak li ħassejtu għadmir tiegħi fl-aħjar interess tal-partit u l-pajjiż. Bekk il-kap caretaker nazzjonalista sostna li kulħadd għandu responsabiltajiet tiegħu xerfa. Kulħadd għandu jerfa' responsabiltajiet tiegħu. Intant Bernard Grech indika wkoll it-tfixkil li huwa stess kellu minn Roberta Metsola meta kienet imexxi l-Partit Nazzjonalista sa mill-ewwel ġurnata li hija laħqet President tal-Parlament Ewropew. Fimmi, dak is-sentiment kien jeżisti anke waqt li jien kont kap. Ġifieri jien għamilt 4 snin, ngħid 4 snin għaliex kemm għamilt 5 snin. Hi saret President tal-Parlament Ewropew fl-2021. Anke waqt li jiena kont kap, kien hemm dak is-sentiment diġà li kienet jikber u kien kiber ħafna. Ħafna konfermaw kif din id-dikjarazzjoni tmur jitfit mat-teżi li Bernard Grech irriżenja issa biex jaħsad u jikkomprometti l-pjanijiet li kellha Roberta Metsola għal futur tagħha fil-politika lokali. Fil-fatt is-Sibt filgħodu Roberta Metsola stess ikkonfermat kif ir-riżenja ta' Bernard Grech minn kap tal-Partit Nazzjonalista kienet waħda mhux mistennija.